Fil-futbol kif ukoll fl-istorja, bosta jħarsu lejn l-Ingliżi bħala l-antitesi ta' dak li huwa Malti u Mediterranju. Iżda fil-każ tal-lingwi, il-Malti u l-Ingliż huma komplimentari ħafna għal xulxin. Dan jidher l-aktar ċar fil-persuna ta' Maria Grek Ganado, lecturer tal-Ingliż u l-awtriċi ta' bosta poeżiji kemm bil-Malti kif ukoll bl-Ingliż. Proċess li l-u memmendu konsejra, li l-u ħafna jġifiri li konsejra. Jieġi ħsib ġo moħi li ikun ilu għaddej. Ftit nħobb il-poezija filosofika anke biex niktiba u fuq it-tema tal-żmien. U f'daqqa tiġi linja, ma nafx minn fejn. Kompli. Jiena mhux noqgħod se nikteb, tabbad u tiġi. Twilliet privileġġjata wkoll ġo familja li tatni il-veni kollha biex nistudja wkoll, a volja dak iż-żmien in-nisa ma kinux jistudjaw. Missieri li kien bipolar bħali jiġifieri kien imbuttani ħafna. Għall-inkompli, Cambridge University mhux bħal Oxford kien komparattiv l-istudju, mhux lineari, jiġifieri differenti minn dak li kont kif studjajt Malta. Ħbibi l-qari ħafna qari u nikteb għax kif qabel kont naqra, issa nikteb. Bimħabba kbira għal-letteratura. Ġa qed li trabbejt bl-Ingliż, imma kelli bżonn nidħol università. U biex nidħol università dak iż-żmien kien ikollok tgħaddi l-matrikola tal-Malti. U l-Malti tiegħi mhux għax kien ħażin daqshekk. Il-prof Sakwilina kien joqgħod taħtna fl-inflezz u missieri u kienu jagħmlu kompetizzjoni tal-inħir. U hu il-mara tiegħu kien kassar Pulicin tal-idjomi Maltin. Però l-idjomi Maltin tallimthom ukoll għawdex għax il-mama uċija. U kienet tirrakkonta l-omma x'kienet tajt pereżempju l-idejn li maref tal-fidda. Mbagħad biex nidħol l-ewwel darba ma għaddejx bil-privat. Imma mbagħad fl-università l-ewwel sena għax dak iż-żmien stajna ndumu ftit ma nġibuhom. Kien hemm Giuse Cardona wkoll jieħu Ingliż. U sfortunatament inqitajt għax miet u xtaqt żammejt kuntatt mal-familja. Imma l-affarijiet kif jiġu jitgerbu. U kien personalment ftit minn għall-manħalsu jiġifieri jgħinni urini kemm hu sabiħ il-Malti. Urini vera kemm hu sabiħ il-Malti. U mbagħad naturalment il-qari lejnuna ta' ħafna nies meta kont anke l-Junior College għax il-Malti. Il-Departiment ta' Malti kien hemm jiġifieri ta' Emmanuel Mibsut, Mario Cassar, ta' Mario Galia, Marco Galia, sorry, Bernard Mikallef li kien l-ewwel wieħed li inkoraġġini nippubblika x'qas ma kont nafu dak iż-żmien. Kull minn kiteb dwari fis-satar, insomma ħafna affarijiet jiġifieri. U ftit imxejt minn hemm. L-iżjed li nħobb il-poeżija filosofika għax naħseb l-iżjed li tmur mal-karattru tiegħi wkoll. Jiġifieri li ngħiduha poeżija metafiżika. Temi huma kollox imur passeġġata, konversazzjoni ma' xi ħadd, kollox interessani.
Imbagħad mhux biss jinteressani imma nħobb nanalizza ħafna. U li żied però dawk infatti anki li kienu jinfluwenzawni fl-antik Keats bl-Ingliżi, T.S. Eliot, Yeats jew Leopardi ha. Ma ta' kon żejra. Qasira ħafna erreġa' fuq idjoma għax jiena nħobb nuża l-idjomi Maltin u napplikhom għaċ-ċirkostanzi kurrenti. Infatti jisimha Kappell til-poeżija u ddedikata lill-poplu Malti. Bil-kappelli għandi insellimlek. Iż-żdien tax tifli l-kappell. Ma tindunax mit-tislima. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsin Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu.